Matul il-jum il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kompla bil-ħidma tiegħu bla waqfien sabiex ikun eqreb tal-ħaddiema tas-sena Maltin li jaħdmu qatih biex jipprovdu ikel bnin u tajjeb. Però l-sfortunatament isibu ħafna sfidi ma' wiċċhom u għalhekk li Bernard Grech l-4 wara nofsinhar iltaqa' mas-sajjieda li spjegawlu bosta diffikultajiet li qed jaffaċċjaw. Irridu konna ekosistema ta' għajnuna illi tvarja mhux biss mill-liġijiet u għajnuna finanzjarja imma wkoll ma' miżuri illi jagħtu dak l-impetus illi għandhom bżonn biex il-ħidma tagħhom tkompli tissaħħaħ. Smajt anki dwar numru ta' multi illi jinħarġu u li allura anke hemmhekk irridu nħarsu lejn liġijiet li jridu jiġu indirizzati f'dan is-sens biex inkomplu nagħmlu anke ġustizzja mas-sajjieda. Is-sajjieda spjegaw ukoll li qed jirċievu numru ta' multi li qed ixekklu l-ħidma tagħhom li tiddependi wkoll fuq it-temp. Għall-kuntrarju Partit Nazzjonalista se jkompli jaħdem biex is-sajjieda ikollhom l-għajnuna kollha li hemm bżonn biex wara kollox jiżdied l-investiment f'dan is-settur. Però rridu nkunu wkoll nimxu b'mod ħanin biex min irid ikompli jinvesti anke ma tkellimt illum mas-sajjieda aħna ngħinuhom jkomplu jinvestu jkomplu jsaħħu l-operat tagħhom li jkomplu jiggarantixxu fl-aħħar mill-aħħar u dak huwa l-Partit Nazzjonalista li jrid jiggarantixxi u jaħdem fuqu s-sigurtà tal-ikel f'pajjiżna. Dwar dawn l-isfidi li iżjed ma jmur iżjed qed ikomplu jikbru tkellmu magħna wkoll is-sajjieda li spjegawna li jħossuhom xi ftit jew wisq minsija hekk kif mhux qed jirċievu fondi Ewropej. U spjegawna wkoll li x-xogħol tas-sajjieda ma għadux sostenibbli. Bħalma konna 30 sena ilu, speċjalment tat-ton. Tiġi biex bih kaxxa ħowta u hekk il-fish market nhar ta' ħadd. Jiġu l-awtoritajiet ikeċċuk. Dak huma l-iktar sfidi li qegħdin jitfgħuna lura. Min-naħa tal-gvern mbagħad isu l-importanti li l-ekonomija tikber u l-pejja s-sajjiet isumu xejn, għaliex l-industrija żgħira. Ma tħallix daqshekk ġejt fl-ekonomija ta' Maltejja. Flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista għal din il-laqgħa kien hemm ukoll Tony Bezzina, ix-Shadow Minister għall-Agrikoltura u s-Sajd.